Barra l-Parlament, id-deputati nazzjonalisti qablu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li l-ħadd li għadda qal li l-budget kien wieħed tal-arja sħuna li titla' l fuq. Fost l-oħrajn kien hemm uħud li għażlu li joħorġu bl-aġġettivi tagħhom bħal budget tal-gimmicks, filwaqt li oħrajn qablu kompletament mal-kap. Tom taqblu wkoll li dan il-budget kien tal-arja sħuna li titla' l fuqek? Kellu uħut minnhom mela ma kellux. Kien mimli ħafna gimmicks. Jiena naqbel mal-kap. Oħrajn kellhom bżonn ninfakruhom ftit għal eżatt il-kap tagħhom. Kristi De Bono ma kienx taf li Bernard Grech fid-diskors tiegħu qabbel il-budget marja sħuna li titla' l fuq. Iżda kif fakkarnija aċċertatna li taqbel miegħu kompletament. Inti wkoll taħseb li dan kien budget tal-arja sħuna li titla' l fuq? Le, titla' l fuq. Ek qal il-kamp il-ħadd li għadda li dan hu budget tal-arja sħuna u kien qal hot air rises. Iva, yes. Fin-naxxar Bernard Grech qal li l-budget u l-Gvern Laburista huwa wieħed tal-arja, arja li skontu hija sħuna u għalhekk titla' l fuq. Arja sħuna ngħidilha jien, arja li ma tfisser xejn. L-Ingliżi jgħidu hot air. Hot air għax l-arja sħuna titla' l fuq waħedha. Wara din id-dikjarazzjoni barra l-Parlament, Bernard Grech kompla fejn ħalla il-ħadd filgħodu. Kull ma qal il-Prim Ministru, kull ma qal Krajt Karwana huwa evidentement mingħajr pjan.